Il-Partit Nazjonalista kompla jirrepeti l-istess kritika negativa tiegħu għal budget li ħabbar il-Gvern Laburista għal sena d Dan għamlu permezz ta' deputat nazjonalista Evan Bartolo, li waqt li kienu qed jiġu diskussi l-estimi finanzjarji għal budget brabta mal-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali, irrepeta l-Gvern Laburista ġab lill-Malta bħal fi Charles Dickens. U għamlu koll referenza diretta n-novella ta' Oliver Twist fejn it-tfal ħafin jittalbu u jisirqu biex ikunu jistaw jiklu. Dan għamlu f'tentattiv biex jipparaguna dan ma' pajizna. Ġabuna e għek ġawħar ġanajda bħal-żmien Charles Dickens. More food. Di l darba li bartolof jesem il-Partit Nazjonalista ħareċ b'din il-kritika. U għakin ħareċ dan il-paragun f'konferenza tal-ahbarijiet tal-Partit Nazjonalista ftit tal jemilu jisom ġabuna bħal fi Charles Dickens. Dimma kienieċ l-unika ħaġa li Bartolo repeta minn dik il-konferenza tal-ħabarijiet, ek kif għal darba, darbtejn t għal li taħt gvern laburista, Malta messet dak li sejjaħlu il-ieħ bla ieħ. U mhux bil-fors aħna ngħidu l-missina l-ieħ bla Ma missejniex il-ieħ bla Kif ma nistax nejt li missejt il-ihbla iħ? Bartolo għaldan minn l-poplu malti u għalluniku fl-Europa li marraċim arġentez mużida fil-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels grazzi sussidi b li tal-gvern. Fil-fat, dan istarħan il-moħ ċi assigurata s sena u koll e kif il-gvern għalloka aktar minn 6 miljon euro biex jamel tajje pal-dawne dan apparti zida oħra fil-pensjoniet ta' l euro u nofs pala parti mill mekanizmu għall li tal-ħajja u ħemel ta' mizuri soċjali oħrajn li ammontaw għal nefqa rekord ta' kważi 2 biljun euro. Iżda l-Bartolo, pal-kap Bernard Grek qablu, dan u għahela. Li t fil-ħela